Investigaturi internazzjonali waslu fuq il-post fejn iġġarra fl-ajruplan tal-Malaysia Airlines il-ħamis filgħaxija. L-investigaturi daħlu wara li r-ribelli fl-Ukrajna ippermettew li jkollhom aċċess. Madwar 30 osservatur marru fil-villaġġ ta' Grabovo fejn iġġarra fl-ajruplan. Iż-żewġ naħat tal-konflitt ċivili fl-Ukrajna akkużaw lil xulxin li waqgħu lill-ajruplan b'missila. Intant skont rapport internazzjonali l-ajruplan li ġġarra fil-ħamis filgħaxija fit-territorju Ukren ħalla l-passiġġieri kollha u l-membri tal-ekwipaġġ tiegħu mejta. L-ajruplan ta' tip Boeing 777 kellu fuq madwar 300 passiġġier u 15-il membru tal-ekwipaġġ. Min-naħa tagħha l-linja tal-ajru tal-Malasja qed tipprova tirranġa aċċess sigur għal qraba tal-vittmi. Bħalissa diversi qraba qed jinżammu f'lukanda f'Amsterdam. Intant wara l-aħħar żviluppi fl-Ukrajna, l-Malta ddeċidiet li b'effett immedjat tbiddel ir-rotta tagħha lejn Mosca sabiex it-titjiriet ma jgħaddux minn fuq l-Ukrajna. Fl-istqarrija ntqal li din id-deċiżjoni ttieħdet bħala prekawzjoni fl-aqwa interess tal-passiġġieri u l-ekwipaġġ tal-linja nazzjonali Maltija.